F'Ġunju se ssir laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-qagħda tas-siġar f'pajjiżna. Laqgħa li għaliha huwa missieden il-pubbliku u hija wkoll miftuħa għal individwi u għaqdiet li għandhom għal qalbhom is-siġar, operaturi ekonomiċi, kunsilli lokali u entitajiet governattivi. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u tibdil fil-Klima Leo Brincat waqt laqgħa mal-bord il-ġdid tal-assoċazzjoni tal-kunsilli lokali magħmul minn Dr. Mark Sant, Mario Gauci, Joe Cordina u Jimmy Magro. Il-Ministru Leo Brincat qal li l-Gvern jixtieq jindirizza b'urġenza żewġ oqsma speċifiċi li huma s-sem tal-kunsilli lokali fl-immanigjar tal-iskart kif ukoll il-ħarsien tal-ambjent mod partikolari il-qagħda imwera tas-siġar f'pajjiżna bħalissa. Fil-laqgħa kordjali li kellna mal-Association tal-Kunsilli Lokali enfasizzajna tliet aspetti importanti: il-ħtieġa ta' kooperazzjoni fil-qasam ambjentali, il-ħolqien ta' spazji ta' rikreazzjoni għall-familji bl-għajnuna tal-kunsilli lokali u anke l-immanigjar tal-iskart. U ħadna l-opportunità biex ħabbarna illi fil-Jum tal-Ambjent fil-5 ta' Ġunju, flok noħorġu stqarrijiet bħas-soltu biss, se norganizzaw seminar pubbliku dwar is-siġar għal kull min huwa interessat, se jsir f'lokanda ewlenija u nemmnu li fost nies li għandhom jattendu, jiġu mistiedna jattendu, hemm propju il-kunsilli lokali li naħseb li għandhom rol importanti ħafna xilabu fejn jidħol il-ħarsien tas-siġar f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċazzjoni tal-Kunsilli Lokali Dr. Mark Sant faħħar l-inizjattiva tal-Gvern fejn spjega li hi idea tajba li l-laqgħa hija wkoll miftuħa għal kulħadd. Kellna laqgħa pożittiva ħafna mal-Ministru fejn tkellimna dwar kif se naħdmu flimkien fil-qasam tal-waste management. Ħajkun hemm ukoll laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika fil-5 ta' Ġunju se tkun miftuħa mhux biss għalina l-kunsilli però anke għan-nies għall-pubbliku in ġenerali se tkun jiġifieri iċ-ċans tagħhom biex jagħtu l-opinjoni tagħhom dwar dan is-suġġett. Tkellimna wkoll modi oħra kif se jkun hemm jiġifieri hemm twinning bejn dan il-Ministeru kif ukoll il-Parliamentary Secretary tal-Kunsilli fejn aħna nkunu nistgħu nimxu aktar quddiem. Naħseb kienet laqgħa pożittiva ħafna biex nibdew naħdmu flimkien fis-snin li ġejjin. Din hija opportunità fejn kulħadd jista' jsemmi leħnu u jagħti l-opinjoni tiegħu għall-ambjent aħjar fil-lokalitajiet madwar l-Gżejjer Maltin.